Nick, essa è Nick Frost. Ti senti melinda da cattiva? Da cattiva? Beh. Uei, ta cattiva? Ah, bella ta cattiva! Lindane! Ti è due cose, no? No, me ne frosta la. Tu bella. Thank you. Che mi è pericolosa. Essa. All right. Compri la Jace. Luna normal. Gli cont cattiva, ma c'è hat fi sonda. Fei. Gli cont cattiva, ma c'è hat fi sonda. Eja, ma sa bene la birra, neina. Dejjem, dejjem. Ċajta, weja. U tu ta' xi jogħod ukoll? Le, xej, fej qed tmur brasek. Ma naf jiena, ma naf. Għalinna fej ma l-brasu, ma insomma, eja nkomplu, mela. X'taqsejta, x'taqsik? Jekk tużax xi jogħod għadu hekk. Kont nimmaġinak xi jogħdu. Ma jiġifieri inti meta tagħmel jiena f'dawn l-affarijiet tilbes xi sut tal-PVC u hekk. U xejja! Tajjenu! Demonju int mojra! Demonju! Għandi dera te! Ija! Ma taqdu li xbar. Ej, dinna l-istorja ta' dik il-kelba xi ġrala u ma ġralix. Le, dik sibta faċe, vero? Jos. Xieta daħara? ċorbot sew. Bil-fors biex inta fabbija kemm hemm. Dok tliet xhur niġri warajja biex naddotta. X'kienet imwerra. Min jaf xi ħmiex kellha. Tifim li tara li l-ġej għalija u żgur tibża. Ejja. Qabilla marreċ. U mbagħad addottajta. U għamilna tliet ijiem hekk kinsiruh bibu hekk l-ewwel darba li ħrixt wara dawk it-tliet ijiem. Min għalija li se tasal ħdejja u qabżet mill-gallarija l-isfel għax rat nisfel. Zgur jaxruba tamel suwiċidju għabba fi. Le, għax vera l-kelba tijaj naf li moħħa naqra ħafif. Pala tijt! U maġrala xej imma mundak? Le, maġrala xej jimma ġunajat. Imma super. Għaw, għax kienet fortunata, eh? Isma. Kien portat il-punti għal-molta per Guardians Club. Għanajt le, prezent nkun nistan kontrolla il-sound għax jaffetu ħafna l-animali minn Eva. Prova idea il-qtates, jiena kontra dak il-ħin kollu ġol l-gadget, il-qtates għattaw ħin twil fil-gadget. Jivin tkun hemmhekk biex niftehmu biex tara li ma jsirx moħrija fuqhom. Iva, it jidejquhom il-qtates. Isek il-pulizija tal-annimali. Iva. Isek bekki tal-annimali. Tajjeb eddejlu. Iqafem. Sellili l-bejt. Ejja, kompli ġej saqla l-għal. Kontivazzjoni ta' s-sigar. Kif jien, ma tafx li nħobb ħafna l-ambjent. Ejja. Fimt? U l-foresta ta' ġismek tikkoltivaru tqax kollox. X'inhi? Il-foresti li għandek fuq ġismek tikkoltivaru tqax kollox. Qaċċat kollox. Tara kemm tħobbhom is-siġar. Imma vera. Ma dak siġar ta' tibieħor. Jiena smajt ma' ċertu nies li inti għandek ftit mill-Ġermaniżi. X'ċermani? Tħobb tħalli dak id-darxej ta' Pawni Tejler u jikbel ta' t-tidejk. Ħamara, naqqa taħt. Għand erba sufit! Għand erba sufit! Le, badda ġeja. Għand erba. Le. Jgħatiktar vidi. Suf mux ħagġa l-inħu. Mux ħagġa l-inħu. Għan eħi forsi suf għandek ximmarri ħattara għadżis għandek. Kobli. Nalla mawx bankers għal-dada għal-radio.